L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz. Għażba mġenġla ma jiksiriex, mużbieħ nemnem ma jitfiex. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħajjix, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art. L-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qabattek minn idek u ħaristek, u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus biex inti tiftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam minn dar l-għeluq. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej ibierek il-poplu tiegħu bis-sliem. Għatu lill-mulej u li Alla, għatu lill-mulej glorja u qawwa. Għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu. Imu l-mulej fil-amara mqazza tiegħu. Il-mulej ibierek il-poplu tiegħu bis-sliem. Leħen il-mulej fuq l-ibħra. Il-mulej fuq l-ibħra kottrana. Leħen il-mulej bil-qawwa. Leħen il-mulej bil-glorja. Il-mulej ibierek il-poplu tiegħu bis-sliem. Alla tal-glorja irjed u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq il-għarrar, isaltan il-mulej għal dejjem. Il-mulej ibierek il-poplu tiegħu bis-sliem. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun minn liema poplu jkun. U għabat il-kelma tiegħu lil ulied Iżrael u xandrilhom is-sliem permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sit ta' kollox. Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Maqmudija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu bil-qawwa u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġitu jfejjaq il-dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu ġie mill-Galilija lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu: Jienu li jeħtieġ li nitgħammed minnek u int tiġi għandi? Ġesu qallu: Inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq nagħmlu biex intemmu is-sewwa kollu. Imbagħad Ġwanni ħallih jitgħammed. Ġesu wara li tgħammed minnu fih tala mill-ilma u wara is-smewwiet infetħu u ra l-Ispirtu ta' Alla nieżel qisu ħamiema u ġejja l fuqu. U mis-smewwiet instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Għażiż, fih ħsibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej.